Kienu ħafna dawk li b'mod pubbliku ikkritikaw lill Prim Ministru Robert Abela għal mod kif tkellem dwar it-tieni mewġa tal-COVID-19 matul is-sajf li għadda. Noqogħdu nbeżżaw bit-tieni mewġa, mhux it-tieni mewġa. L-aħjar ħaġa li jistgħu jagħmlu nies imorru l-baħar u jgawdu l-baħar. Obdu r-regolamenti kollha għaliex ma rridx li tħarbtu lis-sajf. B'mod pubbliku qatt ma ammetta b'mod speċifiku li dawn kienu żbalji. L-għonet minn ma jaħdimx ma jagħmel żbalji. Jiena iktar milli nitkellem dwar żbalji u suċċessi f'dan il-mument huwa li nżommu s-sitwazzjoni taħt kontroll. Minkejja li qal dan il-Prim Ministru fl-aħħar jiem reġa' tkellem b'dan il-mod. Hemm dal-entużjażmu anke jien nixtieq niċċelebraħ il-miliet, imma irridu naraw ukoll li ma nagħmlux żbalji fl-aħħar tat-tellieqa jew lejn l-aħħar tat-tellieqa illi minħabba dak l-iżbalji ma jirnexxilniex naslu sal-finish line. Issa jiena xi ħadd li nixtieq. Wasalna fl-aħħar tat-tellieqa. Għal dak kollu li qal fl-aħħar jiem u anke fl-aħħar xhur, Robert Abela wieġeb hekk. Dik hija l-kruċjali issa li nżommu t-tama u l-kuraġġ. Waqt li kien intervistat fil-programm Extra fuq ix-Xandir Nazzjonali, il-Prim Ministru kien mistoqsi dwar il-miżuri li qed jittieħdu jew in-nuqqas ta' miżuri fil-ġlida kontra l-COVID-19 għat-tieni darba f'ġimgħa saħaq li hemm miżuri li mhux jieħu għaliex il-poplu ma jżommx magħhom anke jekk jittieħdu. L-approach ta' New Zealand nifhem għandek soċjetà kompletament differenti minn tagħna, kompletament fil-mod kif tirreaġixxi għal miżuri. U tkellem bl-istess mod ftit tas-sigħat qabel waqt li kien intervistat fi programm ieħor fuq l-istess stazzjon. Għax inutli tagħmel miżuri restrittivi wisq meta inti taf li l-karatteristiċi tal-popolazzjoni tiegħek tal-poplu tiegħek mhux se josservawhom. Intant meta kienet jitkellem fuq in-numri tal-coronavirus f'pajjiżna, Robert Abela saħaq li r-rata ta' mwiet li issa bdiet taqbeż sew is-60 hija fost l-aktar baxxi. Tittara wkoll il-kwistjoni tar-rata ta' mortalità li għadha fost l-aktar baxxi fl-Ewropa. Dan jikkontrasta ferm ma' dak li qalu l-esperti mediċi ta' pajjiżna. Bħala rata ta' mortalità għadna bl-effett li kellna minħabba li kellna numru sostanzjali ta' mwiet, infatti ir-rata bħalissa qiegħda ta' 3.2 per 100,000 population. M'għadniex l-ogħla għaliex ir-rata ta' Spanja hija 3.3 u ta' Rumanija 3.4. Fuq kollox, Robert Abela kompla jkun ottimist, minkejja li din l-attitudni ġabet kritika qawwija għal mod ta' kif mhux ikun kawt meta l-pandemija titlob dan. Waqt din l-intervista, Robert Abela kien mistoqsi fuq diversi temi oħra fosthom Stewart Healthcare li reġa' iddefenda l-iskema tal-bejħ tal-passaporti li baqa' jiddefendi u l-immigrazzjoni fejn ftaħar li mar il-Libja f'nofs pandemija u sab is-soluzzjonijiet. Il-messaġġ li wassalna meta morna l-Libja kien li aħna ħaseb nkunu l-vuċi tagħkom fl-Ewropa, żammejna kelmitna u wasalna. Dan minkejja li matul Lulju kważi f'kull ġimgħa rajna wasliet ta' immigranti f'pajjiżna u minkejja li mill-bidu tas-sena l-hawn daħlu Malta il fuq minn 1900 immigrant.